B'investiment ta' €250,000 f'apparat ġdid se jkun qed jissaħħaħ servizz maħsub sabiex komunitajiet Maltin li jgħixu barra minn xtutna ikollhom servizzi governattivi aktar viċin tagħhom. Ir-rappurtat dwar dan il-Gazzetta Kulħadd hekk kif spjegat li l-programm joffri numru ta' servizzi li normalment ikunu aċċessibbli mill-ambaxxati u l-konsulati Maltin, fosthom dawk li waslu għall-applikazzjonijiet ġodda u tiġdid ta' passaporti Maltin, kif ukoll reġistrazzjonijiet ta' ċertifikati ta' twelid, mewt u żwieġ. L-apparat li nxtara u li se jintuża fil-programm Council on the Move jinkludi fih kamra u diversi scanners li kapaċi jidentifikaw il-marki ta' swaba u l-passaporti. Dan kollu f'tablet speċjalizzat li jista' jinġar faċilment u li jagħmilha possibbli li jinħarġu l-passaporti meta l-uffiċjali jkunu barra mill-uffiċċju. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borg qal li dan l-investiment kien meħtieġ fid-dawl ta' żieda fid-domanda għal dawn is-servizzi u kif dan l-investiment se jassigura aktar effiċjenza fl-loti tas-servizzi għal Maltin li jgħixu barra minn Malta. Ġie spjegat ukoll kif il-bżonn ta' dan is-servizz ġie wara li beda jintuża l-passaport biometriku li ħoloq sitwazzjoni fejn Maltin li jgħixu barra minn Malta ikollhom bżonn imorru fl-ambaxxata Maltija fiżikament. Għalhekk dan il-programm jorbot ukoll mal-viżjoni tal-Gvern li jġib is-servizzi aktar viċin taċ-ċittadini kemm f'pajjiżna u anke lil hinn minnu.